ser jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonello Bella jisemmilkom u jagħtikom merħba 79 episodju mis-sensiela botta u risposta. Nistidukom biex tibqgħu magħna għal din is-sija u nofs sija u tliet kwarti li ġejjin għandna wkoll programm ieħor mimli daqs bajda bit-temi prinċipali ta' matul il-ġimgħa u iżjed. Qabel xejn, merħba lil Roberto Del Brincat li se jkun qiegħed jassistini għal din l-ewwel parti tal-programm. Roberto nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellem il-bibtana li għandna magħna llejla u dak kollha qed isegwuna. Mela, bħas-soltu nibdew biex qabel xejn fakrukom li qegħdin xandira diretta, kull min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm jista' jagħmel dan permezz ta' sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa fuq id-diversi temi li ħaniddiskutu llejla, temi li bħas-soltu ser tkun Lorjana Brincat l-enna u ser tagħna illi ħatintroduċina magħhom għal daqstant inħallu fidej Lorjana biex tgħidilna ftit illejla kienu huma t-temi prinċipali ta' dan il-programm. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu United u Chelsea jaqsmu żewġ goals u punt kull wieħed. Nanalizzaw is-sitwazzjoni attwali fil-kampjonat BOV Challenge. Lezzjoni bergamasca fl-Istadju Maradona. Mela, kif qegħdin taraw illum ħan niddiskutu fl-ewwel parti tal-programm il-logħba Manchester United Chelsea, logħba li spiċċat bl-iskor ta' 1-1 u għal dan il-għan il-lejla miegħi fuq il-panel għandi l-gat partitarju ta' Manchester United u il-President ta' Chelsea Supporters Club Malta Lawrence Farroda li min it-sab nilqahom tal-li għodhom jattendu għal dan il-programm tal-lejla. Mela, bħas-soltu nibda billi nuħu l-ewwel kummenti mingħand il-panel mod ġenerali fuq il-logħba tal-Gran Filosofija jista' jibda dik il-United kienu home u mbagħad Lawrence ikun jista' jirribatti u jgħid tiegħu fuq il-logħba tal-bieraħ. Niki nitolbok tixel il-maj u tgħidilna tiegħek fuq il-logħba tal-bieraħ. Insemmilkom u grazzi tal-istedina Antonello mela l-bieraħ għalija rajna logħba medjokri, logħba li l-United iddefendow deep ħafna u kellna xi momenti tajbin waqt il-logħba ta' players individwi tagħna. Kellna performance tajba ħafna mill-Pierre Mazraoui li lab left back, ġifieri tawgura ħafna tajjeb għall-futur għax bħalissa għandna ħafna players daqsin f'dik il-pożizzjoni. Imma li għandna Ruud van Nistelrooy bħala interim manager bħalissa ma rajt xejn differenti mit-tim ta' Den Haag. Forsi biddel daqsxejn sistema fejn lab Casemiro u Garte fin-nofs u Rashford fuq ir-right għamel ftit bidliet żgħar imma ma kellhomx effett, imma naħseb draw kien ta' wieħed ġust, stajna nerpu għalija kellna forsi penalty setajtih ukoll kellna xi chances ta' Rashford fl-aħħar tal-ewwel half u mbagħad Fofana salva għamel clearance tajjeb fl-aħħar ħinja tal-logħba. Il-Chelsea kellhom performance tajba ħafna mill-midfield tagħhom il-Caicedo għalija wieħed minn l-aqwa players li qatt rajt ġewwa Old Trafford. Kull darba jilab kontrina jew jilab Old Trafford meta kien jilab ma' Brighton dejjem kien jispikka, ma nafx għaliex. Draw tħallina kważi fl-istess pożizzjoni tal-klassifika. U issa nistennew l-coach ġdid biex forsi ndawru l-paġna u niġġieldu mhux mal-ewwel erbata, mal-ewwel 6-8 postijiet, niġġieldu ma' Spurs Brighton u forsi naraw x'nistgħu nagħmlu għall-kumplament tal-istaġun. Lawrence, l-ewwel kummenti tiegħek. Ħaġa grazzi tal-istedina. Inkompli ma li qal Biki naħseb li
Il-logħba bħala logħba ġenerali l-bieraħ kienet medjokri u ma laħqitx l-aspettattivi li forsi ħafna nies, speċjalment supporters neutrali, ippretendew li jew immaġinaw li sera. Naħseb kellha ġixtimijiet li kienu kawdi ħafna u ħakmet il-biża li l-logħba ma tintilifx iktar milli tintrebaħ mill-ġixtimijiet. Jiena meta kont ġejt fl-ewwel programm, Anton għal kontat lek Chelsea dal-istaġun reġa' huwa a works in progress. Nerġa' ntenni li Chelsea għadhom a works in progress, però qed naraw improvement visibbli matul dawn l-aħħar 10 logħbiet li labu s'issa tal-istaġun, anke meta nipparagunaw il-prestazzjoni ta' din is-sena mas-sena l-oħra, anke bħala punti u anke bħala pożizzjoni jidher li hemm progress. Li kieku ċim il-bieraħ rebaħ ma kienu kun saraq xejn, però fl-aħħar mill-aħħar naħseb ir-riżultat ta' drom huwa riżultat ġust. Semma ħabib tiegħi Niki li forsi seta' kien hemm penalti ieħor ma nafx għal liema azzjoni qed jalludi, li nista' ngħid ukoll skantat u mnixxef kif Martinez ma kkeċċix fl-aħħar sekondi tal-logħba. Dawk huma l-kummenti in ġenerali minn naħa tiegħi. Mela, ukoll lum ta' parentesi żgħira ser ikolna żewġ logħbiet li huma Lazio Cagliari u Fulham Brentford waqt il-programm ser nkunu qegħdin naddunawkom ukoll rajtu Lazio diġà ketbu l-iskor. Mela, Niki, inevitabbli li naqbdu d-diskors fuq Ruben Amorim, il-manager li Manchester United ser ikollhom minn wara il-waqfa internazzjonali ta' Novembru. Qabel xejn, kuntent l-għażla? Ħafna. Naħseb l-aqwa coach available li hemm bħalissa, da coach modern, għandu l-istil tiegħu, iħobb ħafna s-sistema ta' 3-4-3, iħobb ħafna l-logħba fejn jikkontrolla il-possess tal-ballun u jiddetta l-logħba wkoll, għandu mentalità rebbieħa. Tara rekord tiegħu ma' Sporting fejn rebaħ kważi l-aħħar 50 logħba mit-58 logħba, rekord fantastiku. Kapaċi jaqleb it-tattika minn 3-4-3 għal 4-2-3-1 u iżdhom l-istess ritmi tal-logħba, l-istess possess u kollox. Għandu staff tekniku tajjeb miegħu, għandu tim tajjeb. Jifoka ħafna fuq l-individwi, fuq l-abilità tal-individwi tal-players, jiġifieri li problema tal-United fejn tara kull akkwist li għamilna ħadd ma improvja fl-aħħar 4-5 snin taħt kull coach, l-aħħar 5 coaches li kellna. Iħobb ħafna juża sport science, okay? Pers li Amorim għandu età żgħira ta' 39 sena u għatlek coach modern. Huwa wieħed mill-pionieri tal-coaches tal-sport science u ma' Sporting il-players soffru 20% inqas injuries minn dawk ta' snin ta' qabel. Importanti statistika oħra li rebaħ il-lig wara 19 sena ma' Sporting, okay? Ġifieri biex rebaħ lig, okay, l-lig mhux bħal-Portugiż mhux bħal dak tal-Ingliż. Imma li terbaħ li wara 13 sena tfisser xi ħaġa. U naħseb li United għandna bżonn bidla fis-sistema tal-flat four fuq wara, għandna l-players fejn issa ħajidħol Lenny Yoro, għandna l-Martinez, għandna Maguire ġieli lab fil-back three ma' Nazzjonal ukoll, għandna l-players biex jilagħbu. Li qed nibża fejn ħajidħol Bruno Fernandes għax jekk jilab 3-4-3 m'hemmx post għalih. Jiġifieri l-unika pożizzjoni li jista' jilab 4-2-3-1 wara l-striker. Imma sodisfatt li għandna coach żgħir, coach li m'għandux ħafna esperjenza barra, jiġifieri ġej mingħajr ħafna pressjoni fejn ħafna mill-coaches bħal Van Gaal, Moyes, Mourinho, ismijiet kbar li jiġu Old Trafford u ovvjament ikollhom ħafna aspettazzjonijiet. Imma naħseb li issa about time il-United li daw il-grupp ta' players li nfaqna ħafna flus nibdew naraw xi ħaġa, ikollna coach tajjeb jitrejdhom,
ikonna struttura fil-ground, nilabu iktar higher up the pitch, mux dejjem niddefendu deep. U naħseb dal-coach ukoll peress li jiffoka ħafna fuq l-akademija, għandna players, erba' players tajbin ħafna, ġifieri in next 2 years nistgħu nisimgħu ħafna simijiet kbar li joħorġu mill-akademija u jilagħbu mal-ewwel team. U naħseb all in all da il-coaches he ticks all the right boxes kif ngħidu bl-Ingliż u naħseb ħajkun tajjeb. Mela, Roberto, naħseb il-kustjoni coaches ta' Manchester United diskutejnija bl-iktar dettal dal-aħħar ġimagħtejn tlieta. Issa United ħatru lill-Amorim. Tattikament, Niki tisama xi ħaġa, ma xtaqt nisma' tiegħek bħala il-co-residenti. Nsejħulu hekk. Ex-coach ħanajdu hekk. Eżatt. Le, ifimni, ħanibdew minn hekk. Hemm punt importanti li wieħed iżomm perspettiva tiegħu. Il-lig Portugiż bħalma semmanik mhuwiex il-lig Ingliż. U Sporting Lisbon mhumiex Manchester United, u rispett lehom jiġifieri. Il-pressjoni li ħajkun hemm fuq Amorim. Ovvjament, jikkoċċa United fil-lig Ingliż ħatkun miljun darba aktar milli kellu mal-Sporting Lisbon. Da ma ninsewx kif semma tajjeb Nick li rebbaħhom il-lig wara 19 sena, allura fil-kamp ta' Sporting Lisbon kien meqjus bħala eroj, anke r-riżultati li kiseb, mhux biex innaqqas mill-mertu tiegħu ta' ġifieri biex ma niftehimx ħażin. Però meta coach jimxi minn lig inferjuri għall-aqwa lig fid-dinja, hemmhekk hemm qabża kbira u ovvjament iż-żmien irid jurina kemm dal-coach ħajkun għażla tajba għal Manchester United. Jiena niftakar meta ħadu lil Ten Hag, il-Manchester United ukoll l-istess diskors intqal għax da jilgħab futbol sabiħ mal-Ajax, wassalhom kważi final tal-Champions League bit-tfal, itella tfal mill-akkademja, bla bla bla, u mbagħad kulħadd jaf ġara u ma ġarax. Jiġifieri ovvjament hija challenge kbira għal dal-coach, jiena fim li rajt segwejt xi highlights ta' Sporting Lisbon, jilabu futbol attrajenti, futbol offensiv, ħafna moviment bla ballun, però fl-aħħar mill-aħħar dal-coach ħajġi hemm huma l-players li ħajkollu għad dispożizzjoni tiegħu mhumiex l-istess players li għandu bħalissa. Għalkemm qed jissemmew li jistgħu jakkwistaw xi players ta' Sporting Lisbon, però mhumiex il-players li draw is-sistema tiegħu issa. Fuq sistema tattika huwa riskju li f'dal perjodu għax ħtart coach ġdid da mill-ewwel jibda jimplementa s-sistema tiegħu, trid żmien biex il-players jidrawha, irid jara l-players li għandu bħalissa bħala karatteristiċi jekk humiex adattati għal dik is-sistema. Għax inti da mhux bħal meta qisek qed tilab FIFA fuq il-PlayStation, taf tilab sistema u tixtri minn tixtri players ħa tilab biha. Fil-futbol reali huwa totalment differenti. Ġifieri alright, ħajkun fil-waqfa tal-impenji internazzjonali, ħajibda kontra Ipswich, li forsi huma tim mhux daqshekk b'saħħtu, u forsi f'dik il-logħba jista' jipprova jesperimenta s-sistema tiegħu, però l-players għandhom bżonn żmien biex jidraw, biex ikun hemm automation bejniethom, jiġġeljaw aktar flimkien bis-sistema li jridu, anke l-pożizzjonijiet u r-roles u duties tagħhom, jiġifieri ma jistgħux jippretendu li da mal-ewwel logħba il-United ħanarawhom jilagħbu kif jilagħbu l-Sporting Lisbon bħalissa. Plus, kif qed fil-bidu, l-opponents li jilagħbu kontrihom Sporting Lisbon mhumiex l-opponents li ħajkollu ma' Manchester United. Il-livell tal-lig huwa totalment differenti. Ovvjament, hija gamble kemm għall-klabb u aktar għall-coach għax da fil-li kien meqjus ta' eroj u hemm probabilità kbira jekk nimxi fuq il-coaches ta' qablu li jkun flop u hemmhekk allura l-karriera tiegħu tieħu daqqa l-isfel bħalma ħadet daqqa l-isfel il-karriera ta' Ten Hag, però fil-ħajja bħal f'kollox hemm ir-riskju, jekk ir-riskju jiġi tajjeb u mbagħad ovvjament kulħadd jista' jċabċablu u jgħidlu prosit. Infatti, Joseph Magri li wkoll qiegħed backstage ħansejħulu hekk qed jistenna biex jidħol fit-tieni parti tal-programm, qed jgħid mhux qed jaħseb illi Ten Hag se jagħmel mirakli, anzi qed jgħid illi Manchester United iridu jibdew jaħdmu għall-istaġun li ġej. U għandu wkoll
Zid ukoll grazzi Chelsea talli tajtuna lil Pulisic. Antonello, Ankompli, jien minn dejjem kont kontra Den Haag, jien dejjem kont qabel ma inħatar Den Haag kont favur Pochettino. Den Haag għas ftit kien jaf jitkellem bl-Ingliż. U anke il-mod kif jikkomunika mal-players sal-lum jisu m'għandux dak il-karizma diffiċli biex timmotiva players kif jitkellem. Jekk tikkopara ma' Arne Slot, coach ta' Liverpool, coach Olandiż, jitkellem Ingliż perfett, kapaċi jimmotiva l-players, bħal kif kien Klopp, Guardiola u daw l-coaches kollha. Ġifieri di importanti bħala coach da Amorim għandu l-karizma entużjastiku ħafna. Ġifieri u jien konvint li United għandna bżonn coach modern kif għatlek qabel u naħseb ħajkun tajjeb ħafna. Mela, lura għal-logħba ta' nhar il-ħadd issa wara li ġustament tkellimna fuq affarijiet ta' kronika. Kemm kien importanti Lorenz illi Chelsea twitbu mill-ewwel għal penalti l-iskurja Bruno Fernandes. Chelsea tal-istaġun jekk apparti l-istruttura tal-logħb kif qed jilgħab Enzo Maresca, they are much more difficult to break down. U apparti li qed ikollhom ħafna kontroll tal-logħbiet, daħlet xi ħaġa wkoll stili determination u anke l-mentalità li mhux jaqalgħu il-gowl u jiġi t-tieni u t-tielet wieħed u l-logħba tintilef. Rajnija mal-Liverpool għalkemm tilfu, rajnija mal-Forest li imorru minn taħt, rajnija l-beraħ stess, ġifieri ma ngħidx li kienu goals kontra x-xejra tal-logħb, imma sa ċertu punt kien gowl kisaħu bieraħ kif ġara l-bieraħ, ġifieri l-logħba kienet mixja xejn b'xejn, f'daqqa waħda jiġi episodju penalty goal, u xejn minn taħt. 20 ta' mit-tmiem ġew trefert, riħin poppa l-United, però somehow ġabu bidru mill-ewwel. Naħseb din hija xi ħaġa mertu ta' Maresca li qed jinstella fil-players tiegħu id-determinazzjoni li tkun xi tkun is-sitwazzjoni, you don't give up sakemm ir-riżultat għadu li tista' tirkupraħ. Ġifieri hemmhekk turi li xi kultant you have to win ugly f'dan il-każ, you have to draw ugly as well. Fis-sens li l-logħba ma tistax tarbaħ imma at least ma titlifix. U dak li ġara l-bieraħ. So jidher li hemm determinazzjoni li naħseb Maresca qed jitfa' ħafna konfidenza fil-plejer stess li regardless tas-sitwazzjoni riżultat jistgħu jirkupraw. U hekk rajna l-bieraħ. Mela, Roberto, forsi għandek xi domandi x'issaqsi l-mistednin tagħna fuq il-logħba tal-bieraħ, xi kummenti? Forsi l-unika kumment li nista' ngħaddi, kumment li ovvjament jistgħu jikkommentaw fuq il-ħbib tagħna. Qed niddiskutu dwar żewġ timijiet li fl-aħħar snin wara snin glorjużi ta' rebħ ishom għadhom ma sabux saqajhom. It-tnejn li huma bidlu ħafna managers, nefqu ħafna flus fit-transfer market, però dejjem they start from scratch għax ovvjament ishom għadhom ma sabux the right equation biex jerġgħu lura jkunu tim rebbieħ. Ġifieri forsi tajjeb il-ħbib tagħna jikkummentaw ftit fuq it-tim li jżommu miegħu xi jaħsbu li hija raġuni li wara snin glorjużi għaddew minn dal-perjodu turbolenti ħafna, nbidlu ħafna managers, l-iskwadra nbidlet ta' sikwiet, intefqu ħafna flus, però xorta waħda baqgħu ma waslux għall-għan aħħari tagħhom. Lawrence, tibdint? Mela, number one, dal-għadu kemm isemma Roberto, is-sitwazzjoni ta' Chelsea kemm xejn diffiċli minn tal-United, fis-sens li ikollok manager merry-go-round anka fi żmien Abramovich li kważi kull sentejn Chelsea jkollhom coach ġdid. Nucleo ta' players ba' hemmhekk, nucleo ta' players stabiliti internazzjonali u mentalità rebbieħa u ġew l-onuri li fl-20 sena l-hemmhekk Roman Abramovich ġab 19 il-Major Honor. Bħalsa jettabib fil-Nazzi meta faqqat il-ġlieda jew il-gwerra u l-invażjoni ta' Russja fl-Ukrajna
iċ-Chelsea spiċċaw f'sitwazzjoni li seta bħala klabb, bħala istituzzjoni żarmat. Fis-sens li mhux kienet ta' takeover jew xi ħadd iddeċida li jbih jew jixtri, imma sitwazzjoni politika li ġabet fuq il-klabb sitwazzjoni li ftit ġimgħat il-klabb jekk ma kien se jinbih kien se jieqaf. U ġew il-konsorzjum ta' Bowley u Clearly. Dawn ġew mentalità totalment differenti fil-waqt li Roman Abramovich kien imexxi u sa ċertu punt dak li jgħidu one man show għalkemm kellu nies li jgħinuh. Is-sitwazzjoni tal-owners il-ġodda hija totalment l-oppost ta' is-sitwazzjoni u rridu jibdew kollox mill-ġdid. Kienet tajba, kienet ħażina u tħajnsajt ngħidlek li għaġilu żejjed biex jimpostu lilhom infushom ta' kif iridu jaħdmu, imma dik hija realtà, ġifieri s-sitwazzjoni li u rridu tim żgħir fil-fatt iċ-Chelsea llum il-ġurnata għandhom l-iżgħar skwadra u anke youngest first 11 għal dal-istaġun qed jilagħbu medja età medja ta' 23 sena. Se tħalli l-frott tagħha wieħed irid jara s'issa qed nitkellmu biss fuq potenzjal, inkluż Cole Palmer, s'issa qed nitkellmu fuq potenzjal. Kien hemm ħafna għal ixtraw players dawk il-miljuni u mhux miljuni, jidher li ċerti players li nxtraw Nick semma anke l-Casiedo, illum il-ġurnata qed joħroġ il-kapaċitajiet ta' dan il-player li kważi nazzarda ngħid li il-100 million plus li nefqu kważi ma ngħidx li hija bargain għax li tonfoq over 100 million fuq player wieħed qatt huwa bargain, imma il-lob li qed jilgħab qed juri li it was għalli ma ngħidx money well invested, imma illum qed jagħti r-riżultat. Għad hemm players li s'issa għalkemm jinxtraw mhux qed jirrendu. U naħseb hemm bżonn ukoll players ta' ċertu stoffa u ta' ċertu mentalità biex jgħinu l-players iż-żgħar. Kemm lesti l-owners li iċedu ftit u l-Lenzo Maresca jgħinuh minn dal-aspett wieħed irid jistenna u jara. Però żgur li we are in the right direction. Kemm ħadd uħu żmien biex nerġgħu niġu għal kif konna pre-2022 u kif taqbad il-kaxxa magħluqa u Alla biss jaf. Illum il-ġurnata hemm timijiet oħra li Chelsea qabżuhom minn dak l-aspett, Liverpool, United, aw skużawni, Manchester City, sa ċertu punt għandek ukoll timijiet bħal Arsenal, xi kultant hemm it-Tottenham, so Chelsea tfadalhom xi jaqtfu, però they are in the right direction. Wieħed jistenna u jara. Meta tara transfer policies tal-United l-aħħar 5-6 snin, all right, u tara players li ġibna, all right, ħansemmi l kelma the place was a graveyard kif għal Gary Neville. Ġibri, kull player li ġi qatt ma improvja, jew mar lura, jew injured, nsemmi l player ex-Chelsea, Mason Mount, ġi 65 million, bil-kem lab, dejjem injured, dejjem barra, ħela ta' flus, u ma nafx xraw fih kif għamlu deċiżjoni biex jimurru għalih 65 million, da anke fit ma jifitjax fit-tim, except wara li palissa għedin nħalsu xi 250,000 fil-ġimgħa. U tara players li ġibna Casemiro 70 million u tara lil Sancho 72 million, Højlund striker 72 million għalija ħela ta' flus. U transfer policies player wara liħor xej. Kollu ħażin. Issa ġibna għamilna struttura ta' Ineos owners il-ġodda li naqbel ħafna magħha li Omar immexxija minn Omar Berada qed jagħmel ħafna xogħol ta' ġid. Kien jaf eżempju Anorim kien ħajmur mal-Man City fl-aħħar tal-istaġun u għamel move u rnexxielu li jikseb lil dal-coach u anke Mazrouaj li player li joġobni ħafna. Jiġifieri bil-mod qegħdin nirranġaw issa il-pass li jmiss inġibu coach
namlu stil kif qegħdin jagħmlu Chelsea. Chelsea dejjem ngħid qegħdin sena bilna. Għandhom il-Maresca, għamel l-istil tiegħu, il-players kollha jafu x'tattika jridu jilagħbu u Chelsea resqin viċin lej Liverpool, Man City, l-Arsenal aħna fadlilna ħafna qabel ma nilħu ta' timijiet iridu mmorru viċin il-Spurs, il-Brighton, ġifieri ara kemm fadilna. Ġifieri naħseb il-transfer policies u l-coaches u s-stil huma importanti ħafna fil-futbol modern u l-United sfortunatament qatt ma għamilna deċiżjoni tajbin. Mela, min taħsbu li gwadanja l-iktar minn dan id-draw? Jiena personalment mill-li kont qed nara nemmen illi United setgħu ħadu xi ħaġa iktar. Imma ħansmu around mingħand il-membri tal-panel tagħna nara xi jaħsbu fuq min ħareġ l-iktar kuntent b'dan id-draw. Niki, mbagħad jalla Lawrence. Draw aħna l-United bajna fej konna. Kontet nistenna rebqa pers li Van Nistelrooy kien hemm l-emozzjoni u eċitament rebaħ f'nofs il-ġemma kellu rebqa tajba u stajna nerbu. Aħna tinsiex konna f'14 il-pożizzjoni fil-klassifika ilna ma nkunu hekk għal ħafna snin. U disappuntat li ma jbaħniex il-logħba. Ovvjament il-problemi li kellna fil-passat taħt Den Haag meta skurjajna wieħed b'xejn u mbagħad 3 minuti wara il-mentalità tat-tim lajna l-gowl fejn stajna vetajnih u ma stajniex nerbu wieħed b'xejn u mbagħad ma stajniex nikreaw dak iċ-ċans u niskurjaw dak il-gowl li stajna nieħdu 3 punti u ovvjament il-coach fuq il-bank ma kellu player il-Amad biss seta' jdaħħal u l-Zirke u nuqqas ta' sostituzzjonijiet tajbin li kellna għamel effettu għax ma stajniex nerbu l-logħba. Mela qabel ma jidħol Lawrence ukoll tajnikom ukoll il-grab ta' bil-klassifika għad-ġurnata ovvjament qed neskludu Fulham Brentford li qed tintlab bħalissa. Lawrence. Jiena mill-kommenti li qrajt mal-players wara l-logħba kienu diżappuntati li l-logħba ma ntrebħitx. Ma jfissirx li kellhom raġun, fis-sens li kif żviluppat il-logħba naħseb li draw kien riżultat ġust. Però jekk il-Chelsea tal-istaġun iridu jimbuttaw bis-serjetà għal post fiċ-Champions League, ġifieri jispiċċaw mal-ewwel erba', il-bieraħ kienet opportunità fejn jagħmlu a statement of intent. Apparti li United kif kienu għaddejjin dal-aħħar ġimgħat. Mela, jidher li wkoll għandna xi problemi fil-konnezzjoni tal-panel tagħna, ovvjament infakku. Naħseb li kellna. Sorry, jidher li kellna xi problemi fil-konnessjoni, infakku nkun qegħdin live. Mela, erġeb ta' ftit. Erġeb lura l-argument li kont qed tgħaddi. Mela le, mhux problema. Mela jiena kont qed naqra l-kummenti tal-players wara l-logħba fejn il-players ta' Chelsea. Fejn dawn waraw id-disappunt tagħhom li l-logħba ma rebħuhiex. Li kont qed ngħid huwa li United minħabba kif kienu għaddejjin dal-aħħar ġimgħat they were there for the taking. Però kif sfoġġet il-logħba l-bieraħ, il-fatt li tmur mbagħad wieħed b'xejn minn taħt eċetera, naħseb li għadni min ix-xekk jekk hux punt merbuħ jew 2 mitlufa. U naħseb li kien riżultat ġust fl-aħħar mill-aħħar. Però jekk iċ-Chelsea dis-sena jridu jimbuttaw bis-serjetà għal post mal-ewwel erba' biex jikkompetu jerġgħu fiċ-Champions League. Logħbiet bħal tal-bieraħ minħabba ma jiġi il mertu u rispett lejn Manchester United għax mhux nifhim ħażin. Imma naħseb yesterday was a winnable game. U hemmhekk turi li l-mentalità tal-players għadha mhux ta' Chelsea dejjem, għadha mhux konvinċenti biżżejjed li jemmnu li sta jmorru fi grounds bħala Old Trafford
u anke sa ċertu punt fil ġimgħatej qabel u jġibu riżultat pożittiv. U din naħseb hija xi ħaġa li Maresca jrid ikompli jibnu fuqha. Hemm l-element ukoll ħafna plejers għadhom żgħar u naħseb għadhom ma jemmux fihom biżżejjed infushom li jistgħu jġibu dan riżultati. Imma jekk iridu jikkompetu bis-seta għall-ewwel erba', ċertu logħbiet iridu jippuntaw biex jerħuhom ukoll. Mela allura jasalx il-perjodu għall-okada din il-logħba wasal biex jispiċċa naħa aħbarijiet mill-Chelsea Supporters Club. Chelsea Supporters Club nhar il-ħadd li ġej nerġgħu niltaqgħu il-klabb biex naraw il-logħba mal-Arsenal, il-logħba tibda fil-5:30 il-klabb ikun miftuħ fl-4:30 ta' warfsinhar bil-Kirkara, il-klabb qiegħed. Aħna nippostjaw fuq Facebook, eċċetra, so hemm il-links u hemm kollox bħala post. U fl-ewwel ta' Diċembru aħna ħoġġu iktar avviżi iktar quddiem għall-logħba kontra l-Aston Villa. Se nagħmlu wkoll ġifieri qabel il-logħba se nagħmlu il-Christmas get together, ġifieri peress li nserkat il-logħba ħadkun il-ħadd tista' tgħid nofsinhar għadna li nlaqgħu il-membri dakinhar bħala il-Christmas event biex ma nħallux ħafna viċin il-miliet għax mbagħad kulħadd ukoll l-affarijiet u l-festi tiegħu u mbagħad wara nibqgħu naraw l-logħba mal-Aston Villa. Ġifieri inħeġġeġ li kull minnu supporter ta' Chelsea attendi sija nhar il-ħadd u anke l-avveniment li ieħor tal-ewwel ta' Diċembru kontra l-Aston Villa. Mela, grazzi Nick u grazzi Lawrence. Grazzi Għandna inti. żewġ messaġġi illi se naqraw fit-tielet parti tal-programm il għaliex naħseb hum iktar relevanti għat-tielet parti tal-programm. Roberto, grazzi wkoll li din ewwel parti issa Roberto jinħadd mara wkoll fit-tielet parti meta niddiskutu l-affarijiet l-oħra. Ibqgħu magħna 3 minuti ta' riklami, nitlu lura niddiskutu tema kompletament differenti. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u risposta fejn issa ser nkunu qed nitkellmu fuq tema kompletament differenti, il-kampjonat POV Challenge li ukoll għandna għaddej bħalissa, aġġornament ukoll kif qegħdin taraw minn ġewwa Londra Brentford imorru fil-vantaġġ kontra it-tim ta' Fulham, nfakkurkom ukoll li matul dan il-programm ser nkunu qegħdin nagħtu aġġornamenti kontinwi, qed nistennew ukoll illi jingħaqad magħna l-mistieda residenti Joseph Magri għal dan il-programm biss sakemm nistennew il-Joseph Magri magħna fuq il-panel issa għandna żewġ presidenti minn żewġ clubs tal-Campionat Challenge li ħan diskutu appuntu għandna lil Carter, il-President ta' Sengli Athletic u għandna wkoll l-Arkin Bonnici, il-President ta' Pura United. Qabel ma nibdew, nagħtu ħarsa wkoll lejn is-sitwazzjoni fil-kampjonat POV Challenge fejn bl-għajnuna tal-grafika ser nkunu qegħdin naraw il-klassifika illi għandna bħalissa klassifika fejn qegħdin naraw il-Valletta u l-Pjata Hotspurs l-ewwel bil-15 punt tal-Xinejn 13, Zurriq 12, Marsa United 11, Imġar United u Sajrins 9, Gude United 7, Bura United 6, Senglea Athletic u St. Andrews 5, Zebot Rangers u Lija Athletic għandhom ukoll 4 punti u finalment fih il-klassifika insibu l-imtarfa illi għandhom 3 punti. Niskużaw ukoll ruħna li xaqna jidhem problema teknika li rridu nsolvu fil-dħul ta' Joseph illi wkoll wasal biex jidħol. Qegħdin live allura Shelton Toppi sfortunatament insibuhom ukoll mawġna dawn il-tip ta' programmi glitz. Mela, l-ewwel nett grazzi lilkom indu l-arkin tal-lejla u tkun tattendu għal dan il-programm. Bakalkom il-min jixtieq jiddiskuti magħna l-POV Challenge li għandna wkoll is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa, għandna wkoll xi kummenti li ser naqraw però fit-tielet parti tal-programm għax jitrattaw ukoll il-futbol Ingliż bissa nitkellmu fuq il-POV Challenge. Nixtieq nitlob mill-żewġ presidenti li ttuna kummenti b'mod ġenerali fuq il-kampjonat s'issa qabel ma nidħlu fi żjed dettall fuq it-timliet tagħkom u fuq il-kampjonat ukoll. Bdejn, Bidek, grazzi. ħaġa grazzi Antonello tal-istedina, ovvjament insellem is-semmija kollha tiegħek. Ifhimni naħseb kif uret il-klassifika inti u tajda turi kemm dal-kampjonat huwa kampjonat kombattut. Jiena dan huwa s-sitt staġun tiegħi fi-Challenge League u naħseb qatt ma kien daqshekk kombattut daqskemm kien illum. Jiena meta nieħu it-tim tiegħi qegħdin 3 punti l-bogħod mit-8 post, jiġifieri 3 punti l-bogħod minn salvezza garantita u 3 punti l-bogħod mill-aħħar post. Jiġifieri 3 punti qed jagħmlu differenza kemm min-naħa ta' fuq u kemm min-naħa t'isfel meta tikkunsidra kemm it-timijiet qegħdin viċin xulxin. U diġà għaddew jekk mhux se żbaljat 6 logħbiet. Turi kemm il-kampjonat ħajkun missielet diġà naħseb wara iktar il qudiem fil-perkors tal-kampjonat fih innifsu. Mela, fl-aħħar ukoll jidher li rkuprejna Joseph insellimlek qabel xejn. Nsellimlek. Mela, konna qegħdin nagħmlu l-ewwel kummenti ġenerali fuq il-kampjonat POV Challenge, smajna l-kummenti tal-President tal-Bura. Issa wkoll nisimgħu tantu tliet il-President tal-Isla, ovvjament Neil Carter ixel il-mikrofonu. Illa li bħalissa tajjeb.
Mela. Milkom, jiena naqbi Antonello, l-ħoġa nsellem il-kull minnet segwina, naqbel ħafna ma dak li qal Larkin, il-kampjonat jidher huwa wet ferm diffiċli, naħseb iżjed minn tas-sena l-oħra, aħna s-sena l-oħra konna din hemmhekk, u ma naħsibx kien daqshekk diffiċli u barra minn hekk nemmen ukoll il-livell ola. Anka kemm il-plejers Maltin li qed jieħdu sehem fih dal-kampjonat kif ukoll il-plejers barranin illi ġabu l-klabs. Naħseb għamlu għażliet tajbin kemm fuq plejers Maltin kif ukoll fuq plejers barranin. Il-logħbiet qed ikunu ħafna minnhom close ukoll taħwida ta' timijiet ishom kollha ġo xulxin. Hemm min beda daqsxejn mhux ħażin bħalna f'daqqa waħda ħadna daqsxejn ta' telfiet, allura qegħdin f'dik l-akwata ta' bejn dawn it-timijiet maqbudin u ħajkun interessanti ħafna ġifieri. Issa minkejja kollu jiena naħseb li sew f'gura u speċjalment Semmi Athletic naħseb li wieħed stenna xi ħaġa aħjar mill-bidu diżappuntanti li kellkom s'issa fejn qegħdin fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Gura qegħdin għandhom 6 punti minn 6 logħbiet, Semmi Athletic 5 minn 6 logħbiet. Qabel xejn, x'inhu ma raġunijiet ta' dal-bidu deludenti illi kellkom s'issa? Li ibninti. Jien fil-opinjoni tiegħi aħna bdejna l-ewwel 3 logħbiet barrani wieħed. Ir-raġuni kienet illi għalkemm aħna konnilna li ħsibna biex inġibu l-barranin, kellna problema bis-sistema tru identità biex jaċċettaw players għax kienu ġejjin minn third country nationals sewwa. Is-sena l-oħra għamilna l-istess ħaġa, però kienu waslu xi xahar qabel ma waslu dawn darba, però l-ewwel 3 logħbiet barrani wieħed biss. Innexxielna ma konniex qed tlifna, konna rnexxielna nġibu żewġ drojiet kif ukoll rebħa, imma mbagħad ovvjament lejliet il-logħba tal-Marsa daw waslu ġifieri kull ma labu biċċa żgħira kontra l-Marsa ġifieri għażnodda dik sewwa, però ma swieqi ġejna tlifna u l-aħħar logħba mal-Pjetà laqqas għadni ma rridx nemmen illi ħriġna fuq in-naħa tal-liefa wara li konna tinnerbħu wieħed b'xejn fl-ewwel ħaf kellna 3 ċansijiet ta' deb biex niskorjaw, konna fil-kman tal-logħba, ħriġna fit-tieni ħaf kif ħriġna mal-ewwel ġejna bi plejer iżjed, però l-Pjetà irnexxielhom jiskurjaw mal-ewwel eżatt wara illi aħna ġejna bi plejer iżjed u mbagħad sabulna gowl fl-injury time. Jiġifieri m'iniex inneħħi l-mertu ovvjament tal-Pjetà, imma min-naħa tagħna aħna jħossuna taf inti tistenna at least li ħatiħu punt u kif kienet il-logħba li nistennew ħanieħdu 3 punti. Mela, Larkin. L-ewwel ħaġa fil-waqt li ovvjament kulħadd jixtieq li mmur aħjar milli jkun mar, ma nemmix li s-sitwazzjoni hija daqshekk katastrofika meta wieħed irid janalizza b'moħħu ħafna drabi mhux b'qalbu. U dan għaliex għaddejna minn sitwazzjoni simili tal qed jgħid ħabib tiegħi Nil. Jiġifieri jekk inti tara l-bieraħ labna mal-Belt. Il-bieraħ tara l-line-up tagħna tara barrani wieħed. Il-Belt kienu b'3 barranin plus Piper li huwa naturalizzat. Inti diġà għandek naqas kwilibrju. Il-kalendarju wkoll kien wieħed pjuttost diffiċli għalina, ġifieri aħna f'6 logħbiet labna mal-Belt, labna mal-Marsa, labna mal-Pjetà u labna wkoll ma' Swieq. L-erba' li huma fin-naħa ta' fuq tal-klassifika fl-istess linja ta' ħsieb qatt ma labna b'3 barranin. Dejjem labna b'ġiex barranin minħabba ta' kwistjonijiet ta' injuries. Ġifieri wieħed irid jidħol ukoll f'perspettiva. Fl-istess ħin mal-Marsa nemmen li kien ħaqna ħafna ħjar.
Mal-Pjetà nemmen li kien ħaqna ħafna ħjar u mal-Luxor l-ewwel logħba nemmen li kien ħaqna ħafna ħjar. Jiġifieri meta jiena nikkonsidra li barra wieħed jew massimu tnejn labna tajjeb, hemmhekk naħseb li hawn spika tajjeb għall-futur u hija wkoll ċertifikat tal-għażliet fil-plejers Maltin. Jiġifieri meta inti mhux qed tilgħab bis-saħħa kollha tiegħek meta kkumparata ma' timijiet oħrajn, naħseb li wriet ukoll is-saħħa tal-plejers Maltin ta' esperjenza kif ukoll żgħażagħ. Tajjeb, jiġifieri fl-aħħar 3 logħbiet labna żagħżugħ ta' 18-il sena. Jiġifieri mhux l-ewwel mhux ċajta li u mhux faċli li dan qatt ma ddebutta fil-bidu u lab 9 minuta kontra Swieqi, Pjetà u Belt. Tajjeb, jiġifieri ma jfissirx li m'hemmx affarijiet xi jitranġaw, biss għandna ċertu plejers irridu nkuprawhom f'dawn it-3 ġimgħat. Wifqin, però fl-istess ħin naħseb li nkunu qegħdin nisbaljaw jekk nitfgħu xi idea li jisma' s-sitwazzjoni hija katastrofika. Kif qal tajjeb Neil, jiena naħseb li meta jkollok kampjonat daqshekk kombattut, id-differenza ħadd tagħmilha iċ-chances li tlift. Aħna mal-Marsa konna wieħed b'xejn minn fuq. Fallejna ċans tad-deb taħt il-lasta, mill-istess ċans il-ballun spiċċa fil-kaxxa tagħna u qlajnieh. Kważi simili ta' dak li ġara għal dik il-logħba Watford-Leicester. Fil-ħaj jiskurjaw il-Leicester fil-iskurjaw il-Watford. U bejn tidħol 2-2 għal-halftime u tispiċċa taqla l-1-1 qabel il-halftime, hemmhekk jagħmel differenza. Ġifieri ħafna drabi naħseb li f'daw il-logħob meta jkunu tight contests, id-differenza ħadd tagħmilha min jirnexxielu jikkapitalizza miċ-chances li jiġu quddiem. Dik l-opinjoni tiegħi. Mela, Joseph, l-ewwel kummenti tiegħek fuq il-BOP Challenge League u forsi anke għandek xi domanda u mbagħad x'tistaqsi lil-Larkin u lil Neil. Infakarkom ukoll li jekk hawn min jixtieq jgħid tiegħu u dak li qegħdin niddiskutu għandna il-linja wkoll il-sezzjoni tal-kummenti miftuħa. Li għandhom bażikament jiena lija f'dawn l-aħħar snin il-Challenge League sar iktar interessanti kważi mill-Premier League. Għaliex eżempju tara timijiet li jekk ħajġi li għax imorru tajjeb fil-Challenge League ħatarhom Premier u hekk jiġifieri u hemm iktar u jidher illi huwa lik iktar ten speċjalment din is-sena illi Valletta reġgħu li għall-ewwel darba fl-istorja naħseb illi ħajerġgħu minn kif qed jiddu l-affarijiet jidher li huma l-aħjar illi ħajitilgħu. Jiena smajt ukoll li l-bieraħ minkejja telfa ta' tlieta b'xejn jidher illi f'Gura ukoll kien hemm mumenti fejn kienu provaw jirreaġixxu ġifieri ma tistax tgħid illi f'Gura kienu ħażin. Sa l-aħħar jiena onestament ħaġa li jiddispjaċini ngħid li ma qbilx xejn mas-Sur Carter hija li kif tkellem Jisu qed jibbaża t-tim tiegħu fuq il-barranin mentri Larkin qal li kull m'għandu ġiex barranin ġieli jilagħbu tlieta. Issa fuq hekk naf kemm f'Gura għandhom nursery tajba jafu kemm għandhom nursery li jieħdu ħsieb it-tfal, jiġifieri nursery li jagħtu l-opportunitajiet jiġifieri u wkoll jidher illi qed jibnu t-tim ta' f'Gura. Però mistoqsija l-Sur Carter qed li kien hemm bidu ħażin għax il-barranin qishom kienu kontu għadkom ma firmajtuhomx kollha eċetera eċetera. Bdilli qed tgħid jiġifieri il-Maltin tal-Isla mhumiex tal-livell daqs il-barranin jiġifieri għax. Joseph, naħseb fimtni bil-kontra. Anzi ngħid illi bdejna mingħajr barranin u ġibna riżultati kollha pożittivi. Aħna ma kienx hemm rebħ ma' Sur Carter bir-rispett kollu. Żgur iva, kellna. Irbaħna aħna ġejna l-ewwel logħba draw ma ħażebux. Irbaħtu l-imtarfa. Eżatt. U mbagħad ġejna draw ma' St Andrews u mbagħad irbaħna lill-imtarfa. Ġifieri anzi qed ngħid li bil-Maltin ġibna riżultat issa. To be fair illi mbagħad labna ma' timijiet daqsxejn iżjed b'saħħithom forsi fuq il-karta milli qed naraw s'issa minn dawk it-tlieta ta' ġifieri. U li nista' ngħid ukoll illi il-logħbiet naqbel perfettament ma' Larkin meta jgħid illi l-logħbiet
huma qed imorru min jieħu ċansijiet u min ma jieħodhomx. Għax da qed ngħaddu minnhom aħna u vera, jiġifieri tiskanta ikollok dak iċ-ċans qudiem il-lasta ma tieħdux inti mbagħad jieħduh l-avversarji tiegħek. Is-sena l-oħra, Sur Carter, kontu ġejtu mal-ewwel jerba' ġifieri kellkom staġun fejn kien hemm ukoll ċansijiet li titilgħu fil-Premier, jiġifieri kellkom logħob żgur sabiħ u hekk. Issa din is-sena l-oħra kellkom bidu ukoll tajjeb ħafna. Jekk qed dis-sena x'ġara eżatt? Ara, is-sena l-oħra biex nikkorreġik ftit, bdejna l-istess kif qegħdin bħalissa. Kien inbidel il-coach Edgar u mbagħad niftakar. Sew, eżatt, u mbagħad jiskom battu l-linja. U mbagħad għamilna 14 logħba konsekuttiva ma nitilfux. U hemmhekk dawk tellawna top 6, u mbagħad konna rbaħna lil Melita, u mbagħad kif ġejna mat-top 6, hemmhekk badna naqtaw daqsxejn waħda lura. Qed tifhem, għalkemm kollox ma kollox, nirrid ngħid li kien staġun pożittiv ħafna, kon għandna kif telajn mill-Amateur League, ġifieri kien sodisfaċenti ħafna. Jiena għalija kif ġifieri tlajtu mill-Amateur u ġejtu top 6 għalija kellkom target illi ilħaqtuh. Issa din is-sena it-target x'kien? It-target kien bla dubju ta' xejn li niġu mal-ewwel 8. Mhux se noqgħod ninħeba, dana fl-aħħar mill-aħħar fil-bidu tal-istaġun kulħadd jagħmel il-kalkoli tiegħu u skont il-budget jiena ma nkunx naf kemm hu l-budget ta' ħadd ieħor biex id-diskors ikun ċar, però jien. Eżatt. Għatfadal jiena pereżempju rajt il-Valletta jilagħbu kontra s-Sajris. Is-Sajris oġbuni immens dakinhar għax li kieku vera il-belt b'saħħithom u naħkelhom il-kappell. Però xorta anke rajt iż-żurrieq mal-belt. Jildaw kollha timmijiet illi kif qabad ngħid qed ħajatu logħba l kulħadd u ma tantx hemm timmijiet li tista' tgħid isma' da ħajinqata' l-isfel. Għax anke r-riżultati ta' dal-weekend urew biċ-ċar illi kulħadd jista' jilgħab kontra kulħadd. U l-aħħar mistoqsija Sur Carter, il-barranin li ġew dis-sena mal-Isla, kapaċi tukom il-boost li għandkom bżonn biex tiġu mat-top ta' klassifika? Jien nispera u nittama aħna ġibna għandna wieħed center back fuq wara lider li huwa ta' livell. U anke l-lobby ġifieri li kellu s'issa kienu tajbin ħafna. Ġibna striker illi labit-tieni logħba u skorja l-aħħar logħba. Ġibna player u winger attakkant illi s'issa ġeri qed iħalli impressjoni tajba ħafna, u mbagħad għandna winger ieħor illi għadna ma tantx utilizzajnieh imma ftit li daħal kien perikolus. Jien nemmen illi daw il-barranin ridna ntuhom iċ-ċans, jiġifieri tittihom daqsxejn ċans illi ġewhom kif waslu ilhom hawnhekk xi ġimgħa u nofs kollox. Nimmaġina jien illi għall-logħba tal-Valletta ħajħu jkunu amalgamaw iżjed mal-plejers mal-Maltin u jidraw iktar il-xulxin u nemmen illi hemmhekk irdu naraw il-potenzjal tagħhom imbagħad. Grazzi. Jiena punt li ser nieħu sabat ġantak il-linja Joseph forsi għandek xi domanda kien iżjed tard. Iva kjoġbok. Punt inni xtaqt ukoll nafas fuqu huwa l-element ta' żgħażagħ illi kien introduċew xi żgħażagħ nemmen li wkoll introduċew xi żgħażagħ jew dawn iż-żgħażagħ jistgħu jkunu ħansejħulu hekk parti mis-suċċess ta' dan il-kampjonat. Ħalli nkunu fair anke mal-udjenza li qed jisimgħu. Nemmen li għandna żgħażagħ li ovvjament tellejnihom aħna ġifieri jekk qed insemmu dal-plejer li semmejtilkom ejwa f'dan is-sens. Kemm ili hemmhekk niftakru hemm jiena ġifieri. Però mbagħad ukoll ġibna żgħażagħ minn klabb oħra li forsi dawn ma nagħtawx iċ-chances anke forsi kienu jilagħbu Premier bħala klabb tagħhom. Ġifieri naħseb li qed nikkreaw taħlita ta' kollox. Il-verità sagrosanta hija wkoll li meta inti jkollok klabb li m'għandux qawwa finanzjarja enormi, bil-fors irid isib dak il-bilanċ bejn l-esperjenza u żgħażagħ. Jiġifieri naqbel ma naqal Neil, jiena nemmen li jekk hemm 16-il tim
is-16 tim irid jiġi mal-ewwel 8. Jiġifieri nemmen li kull tim meta nibdew nisimgħu dak x'nefaq u dak kemm ta' pagi, nibda nemmen li ngħid is-16 tim qed jippjana li jiġi mal-ewwel 8 u s'issa r-realtà hija proprju dik għax jekk tara il-klassifika qed turu eżattament li distakk enormi m'hemmx. Tajjeb jiġifieri il-bilanċ bejn iż-żgħażagħ huwa importanti, huwa tajjeb tik debt fl-iskwadra, tik debt finanzjarja, tajjeb jgħinek issostni wkoll il-messaġġ fin-nursery jiġifieri fih ħafna benefiċċji, però mbagħad ma tistax inti tmur in-naħa l-oħra tal-pendlu. Jiġifieri trid ukoll l-element tal-esperjenza, ġifieri xorta nemmen li fil-każ tal-klabb tagħna is-saħħa tagħna hija wkoll in-nukleu ta' plejers li ilhom ftit żmien magħna daħlu bil-valuri li l-istess klabb għandu, jiġifieri li timmaneġġja klabb fih ħafna elementi, jiġifieri tikkrea kultura, tara l-plejers kollha jiffurmaw parti minn dik il-kultura, tara l-kumitat, it-technical staff u supporters parti minn dik il-kultura. Jiġifieri fih ħafna ingredienti biex tipprova tmexxi l quddiem il-klabb. Iż-żgħażagħ fl-opinjoni tiegħi huma waħda minnhom. U naħseb is-sena qed nuru wkoll b'mod li dan il-messaġġ ukoll. Aħna min-naħa tagħna Antonello ma nistax nitkellem kif qed jitkellem l-Arkin m'għandniex nursery bħalhom, aħna kull m'għandna il-minors, tim tal-minors, intellaw players mar kbar ukoll min-naħa mit-tim tal-minors, però m'għandniex il-lussu illi tieħu s-sodisfazzjon li tara l-players telgħi minn jkunu żgħar mat-tim tiegħek, mal-klabb tiegħek kif għandhom il-fgura, qed tifhem? Ġifieri aħna kull sena, kull sentejn tittara minn fejn ħaġġib il-players biex taqqat it-tim tal-minors u jekk ħajkunu ta' ċertu kwalità kif fil-fatt għandna jgħinu wkoll anke in-debt fl-iskwadra u meta jiġi ċ-ċans jieħduh tat-tim tal-kbar. U il-fatt li dis-sena mtimid bħal Valletta fiċ-Challenge League, taħsbu qed jgħin biex il-livell tal-kampjonat qed jkompli jogħla? Bla dubju xejn staqsilili. Mexxi. Domanda. Ħallu fidej l-Arkin għax hu diġà labilhom. Inti da kull sena dejjem qed ikun hemm. Qed jippretendi xi dritta naħseb. Il-ġimgħa d-dieħla. Le, fadal 3 ġimgħat issa. Eżatt, wara l-waqfa proset. Għandek 3 ġimgħat taħseb. Ifhimni, da kull sena jkun hemm dak it-tim li għamil Premier s'issa almenu, ġifieri da sentejn ilu kellna l-taslima wkoll. Tajjeb. Għalli tilab mal-belt sabiħa, ġifieri l-biraħ labna, kien hemm atmosfera sabiħa, gburi li minkejja li ġejjin mir-raħal li forsi m'hemmx daqshekk sens ta' appartenenza tellajna numru sabiħ ta' supporters u anke għamlu koreografija. Però jiena dejjem nemmen rispett lejn kulħadd u m'għandek tibża minn ħadd. Jiġifieri l-belt segleja, da kulħadd tirrispettah, da kulħadd kapaċi weġġak fil-ground, jiġifieri sportivament ovvjament. Jiġifieri sabiħ, jalla li ovvjament kull klabb jingħata trattament ugwali, tajjeb jiġifieri fir-rispett, imma hija fis-sens one for the records, fis-sens kienet sabiħ li ngħidu xi darba labna kontra l-belt huwa klabb ovvjament ta' storja huwa ħobbi u bodu il-klabb tal-Belt Kapitali Maltija, ġifieri rispettajnieh, nemmen li huma rispettawna wkoll lura. Kienet logħba tajba, ovvjament id-dispjaċir tiegħi bħala l-Arkin huwa li ma stajtx immur armat sa snieni għax kif għadlek konna b'barra wieħed, però fl-istess ħin gbur immens u naħseb batna messaġġ b'saħħtu wkoll lil Maltin
kapaċi jagħmlu d-differenza kif qed jagħmlu s'issa d-differenza għalmenu l-Maltin tal-klabb tagħna għalina. Antonello Camille insegwit il-dalkama sportiva l-kumment li qal kien naħseb wieħed mill-aqwa kummenti li qatt smajt illi qed jibgħat illi qal ħaġa waħda it-tfal Maltin huma kapaċi. Sfortunatament f'dawn l-aħħar snin rajna ħafna klabb ġatu iktar saħħa lil barranin milli l-Maltin u nemmen il-lilar kien hemmhekk għadda messaġġ pożittiv ħafna illi huwa importanti li nagħtu ċans it-tfal. Jien għandi mistoqsija għall-Larkin, u bat għandi mistoqsija kemm għall-Larkin u kemm għandil. Anzi, ħanibda bil-mistoqsija l-ewwel għatnej li intom. Jekk nisperaw l-ewwel qed nixtieqlhom li Alla jdawru l-paġna u jaqbdu triq pożittiva kemm il-Fgura u kemm l-Isla, nemmen li huma timijiet ta' Challenge League, jekk Alla ħares qatt ir-riżultati ma jinbidlux, il-futuri ta' Kevin Vella u Robert Kassar x'inhuma? Ara, jena nemmen li l-rizultati ħajn bidlu. Fis-sens kif għatlek, miex kwistjoni ta' deċiżjonijiet affrettati jew deċiżjonijiet paniku. Da bir-rispett kollu lejn kulħadd. Jekk aħna sejrin ħażin, hemm xartimijiet oħra li sejrin ħażin, ma nafx kif għatlek. Da jekk jiġi match day number 7, aħna nirbħu. U ħadd ieħor jitlef. Ħanispiċċa ir-raba' post jew l-ħames post. Jiġifieri u għawis prematur, u għet irid jara xa jagħmlu Larkin u Neil, is-sena d-dieħla sa wara kemm ħanitkellmu fuq. Le, ma ħana titkellmu fuq dis-sena, jekk għandna fiduċja assoluta fit-technical staff u da mhux qed ngħidu bi bluff. Aħna Kevin Vella ilu 8 snin magħna, jekk mhux se żbaljat jew 7 snin. Tajjeb, gburin kbieħ, gburin b'Mark, b'Silvan, Sinclair, msoqt nissemmihom kollha b'Karad, jiġifieri huma kollha parti mit-technical staff tagħna. Ma tgħaddilniex mill-kuruturi ta' moħħna li daw b'xi mod huma replaceable, ejja ħallhom jaħdmu bl-armonija, mhux mistoqsijiet li laqqas biss qed jeddulna minn moħħna f'dan is-sens. Il-klabb tagħna dejjem kien imsawwar bil-valur isma' jenix b'da ħabel wieħed u ma nemminx li f'dal istadju laqqas biss tgħaddina minn moħħna tal-idea u laqqas tibdil drastiku fl-iskwadra laqqas. Tajjeb jiġifieri wieħed jista' jirtokja, wieħed forsi għandu jirtokja, però għandi fiduċja f'kull min qed jilbes il-flok tal-Fgura. Neil? Joseph, minna ħatijaj nemmen li l-affarijiet ħajduru, ġifiri nemmen li vera għanna logħba diffiċli ġejja issa, imma kif qal Larkin vera li huma l-Valletta u vera ma ta' nippretendi dejjem ninżel biex nerbaħ. Nilab ma minn nilab issa tajt li għazek nilab ma timbarrani ninżel biex nerbaħ. Veri kollox jista' jiġri. Rajna li l-Valletta mihomx unbeatable għax daw tilfu ukoll. Għal-talxin, ġifieri. Għal-talxin, eżatt. Mbagħad tfadlilna logħbiet mal-Gudja, mal-Fgura stess, mat-talxin. Naraw kif imorru dawk ir-riżultati, però li nista' ngħidu li fiduċja assoluta fit-technical staff tagħna. Xi kultant jien taf x'ngħid illi jekk player jiġi qudiem il-lasta u ma jiskorjax mhux it-tort tal-coach. Definittivament illi lew. Ma tistax xi kultant ma jkollokx kontroll fuq ċertu forsi nuqqasijiet, sfortuna, whatever. U l-injuries u deċiżjonijiet arbitrali li daqqa jkunu favorik u daqqa jkunu kontrik. Qed tifhem ġifieri maħniex qegħdin naħsbu fuq dawk l-affarijiet at this moment in time. Għalkemm ovvjament pressure ikun hemm fuq kulħadd. Ġifieri inħu minni wara l-logħba supporters kienux kontenti jafu l-ġejja l-logħba tal-belt, però minn hawnhekk nista' ngħidlek illi kellna l-logħba mhux li kontra l-Marsa telgħu beħġarhom bil-banda, iddispjaċini li tlifna b'mod ġifieri ta' wieħed xejn biss,
u konna fil-logħba l-ħin kollu u wara l-logħba kemm rġajna tlifna issa mal-Pjetà u ġiet kif għadt l-ewwel, xorta daw kienu ta' kuraġġ illi għal kontra l-belt biħsiebhom jitilgħu bih ġarhom u jużawha bħala kif tajtaw ħarġa u għax li tilab kontra l-belt. Għalkemm aħna konna Premier u labnilhom 4 darbiet, 8 darbiet insomma, għax fl-ewwel round u fit-tieni round xorta ma għal daqsxejn ta' l-aspettattiva illi biss li tħares lejn is-sajt tagħhom u tara kollha mimlija mingħajr ma trid tista' il-players għandhom dik l-inċentiv għandhom xi ħaġa to play for forsi iżjed mis-soltu l-verità. Jiena ħankun onestni li ġifieri mhux nippreżenta l-Isla jiena rajt siltiet mill-logħba tagħkom kontra Pjetà nemmen illi kontu hemm, nemmen illi kien ħaqkom ħafna iktar, jiena nemmen illi ovvjament logħba ma tista' tgħid qatt kif tiġi għalkemm ovvjament fuq il-karta ngħidu kif injidru l-belt huma favoriti, però jiena nemmen illi naħseb il-logħba mal-Pjetà nemmen illi kapaċità boost it-tim tal-Isla. Jiena ovvjament nawgura kemm dal-aħħar kumment tiegħi nawgura kemm lilek u kemm il-lar kien biex kemm jista' jkun tavvanzaw il qudiem fiċ-Challenge League. Thank you. U anke l-fatt li l-ħin allokat għal din is-sezzjoni wasal biex jispiċċa xtaqt li nagħlqu b'messaġġ finali lill-partitarji rispettivi tal-klabs tagħkom mingħand Larkin u mingħand Nin. Larkin tibdinti u jalaq Nin. Għale, ovvjament jiena fil-sens niltaqa' magħhom kważi ta' kuljum. Jiena naħseb fil-waqt li mhux forsi mhux numru massiv ta' supporters però u mhux klixedi. Kbur ħafna bis-supporters, jiġifieri il-bieraħ minkejja li issa kienx mistħoq u le tlifna 3 b'xejn. L-ebda forma ta' pressjoni fuq il-klabb, anzi support kbir, inkoraġġiment kbir u jiena onestament u nil perswas li l-istess bħali. Fl-aħħar mill-aħħar ħafna minna qegħdin fil-futbol mod volontarju, sens ta' dover lejn raħalt welidna. Jiġifieri jiena ta' 26 sena dħalt President. L-ħaġa ovvjament ma nistax ma nemmix fiż-żgħażagħ jiena meta jiena l-membri tiegħi jemmnu kull sena fija u xorta fis-sens inqis li l-nifsi ta' żagħżugħ fuq li għandu 31 sena. Il-membri tagħna huma parti importanti mill-klabb tagħna, ħafna drabi jiena nieħu pjaċir li l-fgura llum m'għadix tal-fgurin biss. Tajjeb jiena nara ħafna supporters li mhumiex mill-fgura imma huma parti mill-kultura u mill-familja tal-Fgura United. Jiena dak huwa s-sabiħ u dak huwa l-messaġġ li ħanati. Aħna nirrappreżentaw bi kburija l-Fgura. Però l-Fgura United mhijiex biss tal-Fgura u naħseb dik kienet u ħatibqa' is-saħħa tal-Fgura bħala futbol club. Li aħna m'hemmhekk ma nirrappreżentawx biss lokal imma nirrappreżentaw kultura u sens ta' familja. U naħseb fl-aħħar mill-aħħar jiġri dawk il-valuri żammew il-klabb għaddej u jibqgħu jżommu il-klabb għaddej u jiena dak huwa il-messaġġ ta' kull min huwa membru fil-Fgura biex jibqa' b'dawk il-valuri u kull min għandu l-istess sens, l-istess valuri, ovvjament il-bib tagħna huwa miftuħ. Min naħa tiegħi Antonello, jien nista' ngħidilhom is-supporters illi min naħa bħala kumitat, ġifieri assistejna, ġibna l-players, ġibna technical staff mill-belt tal-Isla, it-tnejn li huma kemm ġifieri l-coach u anke l-assistant coach, għax players mill-Isla as-such kull manna wieħed biss. Ġifieri aħna l-Isla hija belt żgħira u iktar ma jgħaddi żmien iktar qed joqsu n-nies minn hemmhekk, ġifieri aħna supporters tagħna vera Senglejani, ġifieri jew dawk ħali l-ewwel wieħed li ma noqgħodx l-Isla imma demmi minn hemm u l-familji minn hemm u nieħu pjaċir li huma jieħdu pjaċir ukoll illi daw għalkemm forsi hemm minnhom
ħafna minnhom m'għadhomx iqogħdu lis, la. Il-ground iservihom bħala ħarġa u jintaqgħu ma' sħabhom li kienu jafhom ta' kienu żgħar, minnhom ta' ċertu età wkoll, jiġifieri. Li nista' ngħidlek illi n-nies ta' l-Isla huma very, very proud li huma minn hemm. U dik anka titfa' daqsxejn ta' pressure fuq kollox, kemm fuq futbol jekk hux regatta, aħna għandna regatta u r-regatta hija popolari immens. Jiġifieri dik tagħmel daqsxejn ta' differenza. Però nista' ngħidilhom milli isma' ejja nibqgħu maqudin, nibqgħu wara xulxin kif ċert jiġifieri li huma jiena ħin kollu ma' supporters, jiġifieri naf xi jħossu ma jħossux. Meta nerbħu vera nieħdu pjaċir, meta nitilfu ma mbagħad nitilfu kollha f'daqqa u inħeġġiġhom biex kif qaluli huma stess għall-logħba ta' kontra l-Valletta nitilgħu biħġarna u nitilgħu biex nieħdu xi ħaġa minn din il-logħba. Issa iktar minn qatt qabel peress illi l-aħħar 3 logħbiet ma ħadna xejn u għandna bżonn il-punti. Jiġifieri naraw kif ħanamlu biex u nemmen illi on our day nistgħu nagħmluha wkoll. Mela, grazzi Nilu, grazzi Larkin tal-interventi tagħkom matul dan il-programm. Se mmorru għal waqfa qasira ta' riklami fit-tielet parti jirritorna Roberto De Brincat u niftħula fuq it-temi l-oħra li kellna minn il-ġimgħa u kif ukoll minn nofs il-ġimgħa li ġej. Għaldaqstant, ibqgħu magħna 3 minuti kemm jiena u Joseph nieħdu tazzinna u nerġgħu nkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarowna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220.
Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u risposta fejn issa flimkien ma' Roberto u la jirritorna lura Joseph Magri nkunu nistgħu wkoll nitkellmu fuq ħanejdu fit-termin oħra li kellu ġimgħa fatulkom ukoll għandna xi fuq SMSs illi ħanaqraw illi wkoll ħanaqraw din il-parti xejn iktar relevanti ma' din il-parti. Nfakru wkoll li qegħdin naġġornawkom fuq il-logħbijiet Fulham Brentford u Lazio Cagliari, imma ser nibdew din il-parti tal-programm billi nitkellmu ftit fuq il-kampjonat 360 Sports Malta Premier League ir-riżultat tal-aħħar ġurnata u wkoll nitkellmu ftit fuq il-11 ġurnata li se jkollna f'nofs il-ġimgħa mela. Tajna il-riżultati wkoll bejnuha tal-grafika Hibernians tirbaħu xejn kontra Balzan, bil-kara wieħed naċċar xejn, Floriana xejn Stima xejn, Gżira tlieta Zabbar wieħed, Ħamrun Spartans tnejn Marsa Xlok tlieta, Melita wieħed Mosta tnejn. Il-klassifika f'l-11 ġurnata tara l-Brooklyn Kara b'28, Floriana u Hibs 20, Stima Wanderers 19, Motta 15, Gżira United 14, Ħamrun Spartans u Marsa Xlok 11, Melita 9, Balzan 8, Nashar Lions 7, Zabbar 2 4. Mela, tispikka it-tielet ir-raba terfa' konsekutiva l-Ħamrun Spartans li prattikament itta ukoll se ntukom il-programm, anzi nistgħu wkoll ntukom il-programm tal-logħob ta' nofs il-ġimgħa li qed nitkellmu fuq. L-affarijiet f'daqqa l-erba' għandna Zabbar Melita u Mosta Balzan fit-Tony Bezzina Stadium u il-ħamis il-logħob li ħajiddeċiedu min se jmur mal-ewwel sitta fis-sitta Gżira United Ħamrun Spartans fil-Viktor Tedesco, Marsa Xlok Hibs fil-Bezzina Stadium u mbagħad fit-8 u nofs Nattar Slima Kordi fil-Stadium Nazzjonali. U minn dak li rajna f'nofs il-ġimgħa għalkemm hekk għandna l-logħbiet tal-ħamis ukoll qegħdin taraw nhar il-ħamis ser ikollna id-decider wara li Ħamrun Spartans regaw tilfu ma' Marsa Xlok din id-darba u issa naħseb iċ-Champions Renjanti għandhom sieq barra mill-ewwel sitta. Kummenti tagħkom Roberto u Joseph fuq il-logħbi ta' il-ġimgħa nibdew minn hemmhekk. Nibdew minn Ħamrun Marsa Xlok u mbagħad nipprevedu il-programm iżjed tard. Jiena minnaħa tiegħi nista' nargumenta kif argumentajt fuq Ten Hag, jiġifieri qed jistennew Ħamrun biex jagħmlu bidla fl-istaff tekniku. Malkemm bħalma rrepetejt il-ġimgħa l-oħra, ġimgħatejn ilu kellna lil-Viktor Kassar li saħaq li l-evaluation issir fl-aħħar tal-istaġun naħseb kull ġimgħa li qed tgħaddi qed turi li qed tkun ta' detriment għall-aspettattivi min-naħa tal-Spartans. Jiġifieri naħseb ħadd fil-kamp Ħamrunis ma stenna li f'dan l-istadju tal-kampjonat it-tim tagħhom ħajkun jinsab f'sitwazzjoni. U naħseb il-Ħamrun aktar ma jtawlu biex jieħdu deċiżjoni, aktar ħajkompli jagħmlu ħsara għall-aspettattivi tagħhom. Issa l-aħħar logħba tilfu ma' Marsa Xlok. U Marsa Xlok kien wieħed mit-timijiet li bidel il-coach wara bidu negattiv. U kulħadd jaf il-bidla fir-rotta li jagħmlu xlukkajri minn ħatru lill-Potenza. Eżatt, jiġifieri ma nistax nifhem x'inhi r-raġuni għalfejn il-Ħamrun tisibuha daqshekk diffiċli biex lil dal-coach kif jgħidu t-Taljani tuħ il-ben servito u jibdew paġna ġdida. Jiena nħossni xi ftit diżappuntat u sorpriż fl-istess ħin għax ovvjament klabb li huwa champion renjanti u għandu l-ambizzjoni li jibqa' jirbaħ ma naħsibx li jista' jaċċetta li jispiċċa f'di s-sitwazzjoni. Ġifieri ma nafx x'inhi raġuni li l-amministrazzjoni tal-klabb qed toqgħod lura milli number one titterfa' r-responsabbiltà għax l-għażla tal-coach huma għamluha. Jiena bħalma sħaqt kemm il-darba kont ċettiku mill-ewwel
meta tħabbar li għażlu lilu kemm kien ħajkun coach tal-livell. U ovvjament bil-bidla issir għax l-affarijiet Ewropej mhumiex sejrin tajjeb, jiġifieri ta' ma tgħidx tlift logħba u daqshekk da qiegħed fi kriżi totali. M'hemmx description oħra kif tista' ssejjaħ is-sitwazzjoni tal-Ħamrun. U ovvjament hemm bżonn li kif jgħidu t-Taljani dare una scossa għall-ambjent tagħti skoss l-iskwadra forsi xi ħaġa jsir u ovvjament il-Ħamrun jibdew jirpiljaw. Issa jekk il-Ħamrun forsi qatgħu qishom minn dan l-istaġun dik hija storja differenti, però naħseb li Ninsaw ukoll it-tieni parti, it-tieni parti jerġgħu jibdew kollha minn zero. eżatt, però ma ninsewx ukoll li ovvjament il-klabb bħal Ħamrun bħal huma l-klabbs ewlenin fil-Premier għandhom ċertu spejjeż, overheads, u ovvjament wieħed mill-introjtu li għandhom biex ikunu jistgħu jkampaw f'dawn l-ispejjeż huwa li jikkwalifikaw għal xi kompetizzjoni Ewropea. Però b'dir-rata nazzarda ngħid jekk jibqgħu żejn hekk il-Ħamrun mhux talli ma jkwalifikawx għall-Ewropa talli jispiċċaw jiġġieldu kontra relegazzjoni. Li naħseb tkun umiljazzjoni ferm ħafna akbar. Jiġifieri ovvjament huma jafu x'hemm, huma jafu x'inhu jsir fih dan il-klabb, jiena m'iniex parti mill-klabb u lanqas mill-administration qed nitkellem bħala osservatur tal-futbol, però fl-opinjoni tiegħi anke mill-esperjenza tiegħi fil-logħba tal-futbol naħseb li il-fatti qed juru biċ-ċar li dal-coach kien flop kbir u naħseb anke li kieku jaħtru il-coach tal-Miners temporanjament sakemm jieħu deċiżjoni, naħseb ukoll tkun ta' ġid taħseb wara jekk jaħtru coach li jkollu ċertu CV u jkollu ċertu reputazzjoni biex ovvjament l-affarijiet jinbidlu. U infatti jekk naraw il-klassifika u nerġgħu naraw ukoll il-logħbiet illi għandna nhar il-ħamis, mela din hija l-klassifika. Għandna għalissa niffukaw fuq Gżira, Ħamrun u Marsa Xlok. Gżira għandha 14, Ħamrun 11 u Marsa Xlok 11. Issa nhar il-ħamis li ġej, infatti għandna l-konfront dirett bejn Gżira u Ħamrun u Marsa Xlok Hibs, il-Hibernis li għaddejjin minn forma eccellenti, jien personali ma kontx qed nistenna li Hibernis se jkunu daqshekk tajjeb. Imma prattikament Ħamrun Spartans iridu jirbħu kontra Gżira United u jittamaw li l-Hibs iwaqfu l-Marsa Xlok biex jieħdu post mal-ewwel sitta il għaliex u mbagħad imorru il-konfronti diretti u bħalissa il-konfronti diretti jiġifieri qed jaraw il-Gżira United li rebħet kontra Marsa Xlok u ħeb xejn. Ħamrun Marsa Xlok jispiċċaw 3-2 favur Marsa Xlok Boldiri Joseph, naqra se jkollha l-logħba tal-Vittor Tedesco Stadium. Ekku, le, fil-fatt kif qed tgħid inti ġifieri jiena għalija l-ewwel nett naqbel perfettament ma li qal Roberto donnu qara li eżattament moħħi jiena għalija onestament il-mistoqsija tibqa' waħda x'qed jistennew il-Ħamrun biex jieħdu azzjoni jiena ħanerġa' mmur lura meta l-Hibs saru ċ-Champions ta' Malta fis-sena 2022. Dakinhar Ħamrun Spartans kienu wkoll ħatru l-Branko Nisevic f'nofs l-istaġun u minn hemm bdew ġejn ir-riżultati. Jiġifieri ma nafx qed iżommhom milli jieħdu deċiżjoni li kienet ittieħdet dikinhar. Iva Antonello kif qed tajjeb inti ħajispikka ferm il-konfront tagħna l-ħamis bil-Kirkara u Forjana. Jiena lija bil-Kirkara Forjana però ma naqbilx miegħek għaliex hemm distaktat minn punti, naħseb iktar fuq Gżira United Ħamrun Spartans at this point. Ekku, le jiena onestament naħseb first of all nittama illi l-Ħamrun jerġgħu almenu jieħdu xi ħaġa mill-logħba. Jiġifieri għax jiena naħseb kemm ilu illi ġie President Mr. Joseph Potter li naħseb tkun l-ewwel darba li Ħamrun Spartans tilfu 4 logħbiet infila u dan fil-li inti tirbaħ il-kampjonat darbtejn
konsekutiva u fil-lifda oħra tispiċċa f'dan l-istat. U hija xi ħaġa illi tara li hemm problema ġifieri. Mentri mbagħad għandek Marsaxlokk u Hibernians. Hibernians rebħu l-aħħar logħba u rebħu wkoll 2-2 kontra l-Melita, ġifieri jista' jkun illi għandhom dik in-naqqa grinta, u għandek ukoll Marsaxlokk illi wkoll sabu s-soluzzjoni tagħhom li kien Enzo Potenza li s'issa għadu ma ġarrab l-ebda telfa. Ġifieri jiena naħseb illi dik ħajkun l-iktar konfront interessanti. Mentri Gżira u Ħamrun iġġiex timijiet iridu ovvjament Gżira ġejjin miraħ dak li tabu fuq Ħażabbar. Jiġifieri Ħażabbar mhumiex l bħalissa bir-rispett kollu kulħadd huma l-iktar timbatut fil-Premier ġifieri. U wkoll Gżira United tawked dal-Birkirkara biex rebħu il-logħba ta' ġimagħtejn ilu. Ġifieri nemmen illi Gżira qegħdin iktar fil-moral, ġifieri għandhom iktar Gżira grinta. bidru jkunu lesti. Eżatt, ġifieri konġiali għali bidru ħajkun l-estiment Ħamrun Spartans. Ir-riżultat qiegħed kif qiegħed u naħseb bħalissa fil-kamp Ħamrunis jisu ma tantx għandek dik il-ħeġġa wara dak kollu li kien qed jiġri. Kif qal tajjeb il-ħabib tiegħi Roberto, iktar ma titieħed deċiżjoni iktar il-klabb tal-Ħamrun ħajkompli nieżel l-isfel. Jiena ngħid di u morru għall-argument ieħor personalment nikkwestjonja il-fatt illi din il-logħba se tintlab fil-Vittor Tedesco Stadium. Naħseb li minħabba diversi raġunijiet din il-logħba l-opinjoni tiegħi dejjem kellha tintlab fiċ-Ċentinarju u mhux fit-Tedesco Stadium anke minħabba raġunijiet ta' sigurtà u l-fatt ukoll li l-logħba hi taħraq kemm hi taħraq. Mela, Antonello, ħanejt xi ħaġa, jiena naħseb ir-raġuni li ntlabet Victor Tedesco Stadium hija biex l-aktar naħa dgħajfa forsi jgħinu għatirranka ftit, issa b'daljet ngħid naħseb tafu fejn irid nasal. Jiġifieri. jiena fimtek, immaġina li Roberto femek ukoll. Mela, mill-Premier League għas-Serje A fejn nagħtu ħars lejn ir-riżultati li kellna f'dan il-weekend diversi rebħiet ta' wieħed b'xejn fosthom Bologna Lecce, Empoli Como inter Venezia, Milan ant Monza, Genova ant Parma, Fiorentina ant Torino, il-Juventus tirbaħ 2-2 mal-Udinese, Verona 3 Roma 2 u tispikka hemmhekk Napoli xejn Atalanta 3 u hekk issa fl-Italja għandna din il-klassifika. Napoli 25, Inter 24, Atalanta Fiorentina 22, Juventus 21, Lazio li għadhom kemm skurjaw il-gol ta' 2-1 propju issa penalti ta' Zaccani jivoldi il-Lazio jekk jitilgħu naqsmu t-tielet post mal-Atalanta u mal-Fiorentina, ovvjament fejn hemm nistilel huma l-logħba nieqsa nsejħula hekk, ovvjament din il-klassifika hija aġġornata sa qabel ma ħriġna live għal dan-programm. Milan 17 u din is-16, Bologna 15, Torino Empoli 14, Roma 13, Verona 12, Cagliari Parma Como Genova 9, Monza Venezia u Lecce 8. Joseph tispikka id-dambima illi l-Atalanta taw lin-Napoli fil-Maradona. Jiena Antonello ħanejt il-verità, jiena għalija minn dejjem qed issa forsi minn dejjem forsi knilhom ma jitilfu, però jiena minn dejjem qed il-Napoli mhuwiex tim illi tirbaħ il-lig. Orrajt, kontemplatazzi ibża minnu, però jiena naħseb illi m'għandhomx dak il-materjal li rebbaħhom il-lig. Vera forsi l-aktar tim l-investa, però nemmen illi hemm ħafna timijiet aħjar minnhom. Jiena għalija Atalanta ġifieri bħalissa għalija huwa l-iktar tim l-impressjona, dejjem kien tajjeb però qiegħed ikompli Gasperini qed ikompli jibni bil-mod l-Atalanta jiena għalija ġifieri l-ispors seta' jkun ikbar in-Napli laqqas biss xammewhom. Ġifieri, però jidher li din id-darba ħanibdew ħammur naqfu l-qobet l-oħra kellna ħajjidher li ħajkollna kampjonat ferm interessanti. Però ħaġa illi rajt illi wara li l-bieraħ fallew kien hemm ċertu supporters tal-Inter illi diġà għamluha fatta illi ħajjerbħu nhar il-ħadd illi ġej. Jiena Antonello ħankun onest kif qed idu l-affarijiet on paper nemmen li l-Inter hija ħafna aħjar minn Napli. Issa qed niġġudika fuq logħba waħda.
x'ħajjiġri dak ma jafx, però tajjeb u ngħidu wkoll illi l-bieraħ Inter ukoll ma sabuhiex faċli biex jilbu lil Venezja. Eżatt. U Għalkemm- ngħidu kollox l-Inter labu bl-aħjar ħdar u batew mal-Venezja. Naħseb wara kieku, pereżempju, kont qed nirratuna Inzaghi kellu jserraħ issa ġej l-Arsenal u Napoli. Kienet logħba minn li hija kontroversali, jiena nemmen illi kien hemm ukoll mumenti fejn l-Inter setgħu ingħataw penalty, jiġifieri fil-logħba ħanejdu kollox jiena li rajta ma tagħmilx sens li rreffjat tfajla bir-rispett kollu lejn in-nisa ġifieri ma naħsibx illi kienet tagħmel sens din ħaġa. L-ewwel darba li rafjat logħbit tas-serja. Iva, però ħaġa oħra naħseb illi kienet deċiżjoni ħarxa, anzi deċiżjoni li ħarxa mhix il-gowl tal-Venezja ġie mod ikkanċellat. Nemmen illi naħseb iktar ġie kkanċellat ħabba l-fawl fuq bisek milli ħabba li kien l-immiss bħalira ma jdejh. Roberto forsi jista' jgħidilna aħjar jiġifieri. Le, femni jiena minn ħadd naħseb li kien fawl fuq bisek, biss ukoll għax irid nimmarka dan il-fattur għamel Fiorentina illi ma stenni żgur sorpriża pjaċevoli għal dan il-kampjonat. Ħan ikkummenta fuq li qal Joseph. U anki permetti li nżid Lazio illi b'coach bħal Marco Baroni illi jien persona li ma kontx nara coach għadda ta' top teams. Jadem, qegħdin ittilem daw bħalissa. Jiena fuq il-gow tal-Venezja frażi waħda ħanejt idderet illum fuq is-social media marotta lik, jiġifieri. Min irid jifhem, jiġifieri. Jiena rajtu kien inġust li tħassar ħankun onest jiġifieri. Però biex nitkellmu serju ġifieri, naħseb l-Inter jridu jgħidu grazzi lil Sommer ukoll għax għamel żewġ saves kbar. U naħseb li kieku l-Venezja skurjew dak iċ-ċans tal-ewwel half. Naħseb l-istorja kienet tkun totalment differenti, imma ovvjament il-logħba issa ġiet kif ġiet, però l-Inter mhumiex it-tim li ddomina l-lig is-season li għadda u biex inkompli ma dak li qal Joseph. Dis-sena qisu m'hemmx dak it-tim li tgħid iwa da ħajiddomina l-lig. Hemm bilanċ, kull tim qed ifalli, kull tim ikollu logħba tajba u logħba ta' wara jbati, ġifieri hemm ċertu bilanċ. Issa jiena personalment, ovvjament kulħadd jaf jiena ma min nissimpatizza, però naħseb dis-sena li kieku kelli nażel tim li nixtieqhom jieħdu l-lig, jekk ma jkunux il-Juventus u 99.9% mhux ħajkunu l-Juventus, nażel l-Atalanta. Għax naħseb f'da snin għamlu qabża enormi minkejja li jbijaw l-aħjar players xorta waħda jirnexxielhom ikollhom tim b'saħħtu. Ma nfakru li daw apparti li tilfu l-Cup Miners kellhom niskamakka li kellu Cruciate, jiġifieri da Gasperini spiċċa bl-attakkant ewlieni tiegħu nieqes, ħadu Retege u da magħhom sploda, ġifieri juru wkoll il-kapaċità ta' dal-coach anke De Ketelaere li pereżempju mal-Milan kien flop enormi, però mal-Atalanta tkun plejer tajjeb ħafna, ġifieri u anke tara pereżempju bħal Zappa Costa li ma Chelsea literalment remew ħlem. Ġifieri turi kemm dal-coach huwa ideali għal dat-tim biex ovvjament dat-tim jirbaħ u jikseb is-suċċessi. Jiena fimni, naħseb l-Italjan dis-sena hemm bilanċ, Fiorentina huma wieħed mis-sorpriżi fl-opinjoni tiegħi bdew ħażin għax Palladino biex nerġgħu ngħidu kollox tkun Juventin biex tikseb is-suċċess għax għandhom coach Juventin u l-striker Juventin il-Fiorentina, ironikament l-iktar tim li ma jaħmilniex fl-Italja ġifieri. Però Palladino beda juża s-sistema beda juża mal-Monza għax ovvjament dak kien il-pjan tiegħu, ra li di ma ħadmitx u naħseb wara kemm hu coach intelligenti li qaleb mill-back 3 għal 4-2-3-1 u minn hemmhekk il-Viola qishom sabu l-bilanċ, sabu the right equation dik li l-ewwel irreferejna li għal Manchester United u għal Chelsea li qishom it-tnejn ma sabuhiex. U s'issa flimkien mal-Lazio naħseb hekk kienu żewġ mit-timijiet sorpriżi li kien hemm fil-kampjonat Taljan.
Mela, mill-Ingilterra għall-Italja, anzi mill-Italja lura l-Ingilterra, il-għalix, l-għanet ħanatu maħal sarajna diversi riżultati sorpriża illi kellna mill-ġimgħa. Fosthom it-telfa ta' Manchester City għand Bournemouth 2-1 kellna wkoll il-Newcastle illi rrebħu għand kontra Arsenal u Hampshire qegħdin naraw fil-grafika Nottingham Forest West Ham 3-1. Southampton 1 Everton xejn, Tottenham Hotspur 4 Aston Villa 1, 2-2 bejn Wolves u Crystal Palace, 2-1 il-Liverpool mal-Brighton u 1-1 Ipswich mal-Leicester u bħalissa maddejja wkoll il-logħba bejn Fulham u Brentford u għandna hekk din il-klassifika. Liverpool 25, Man City 23, Nottingham Forest 19, Chelsea u Arsenal u Aston Villa 18, Tottenham u Brighton 16, Bournemouth u Newcastle 15 u mbagħad għandna il-Brentford bi 13, Fulham 12, Manchester United 12, West Ham 11, Leicester 10, Everton 9, Palace 7, Ipswich 5, Southampton 4, Wolves 3 klassifika aġġornata sa kemm wasal iż-żmien illi noħorġu għal programm. Mela, Roberto, Arne Slot tela l-ewwel wara illi il-Bournemouth ħasbu lis-City. Naħseb li hija pożizzjoni meritata għal Liverpool. Naħseb sissa kienu l-iktar tim konsistenti fl-Ingilterra. Ovvjament kien hemm xettiġiżmu peress li ovvjament wara snin ta' Klopp inħatar dal-manager li kien ikkoċja biss fl-Olanda, però s'issa jidher li he's proving himself very well. Ovvjament it-telfa tas-City tagħmel ħoss u tagħmel ħoss ukoll għax ma' min ġiet, ma ġietx ma' tim ewlieni, ġiet ma' tim li normalment ikun fin-nagħat isfel tal-klassifika. Bournemouth ma kellhom xejn jitilfu u der li ma kellhom xejn jitilfu. Fl-opinjoni tiegħi għamlu wirja tajba ħafna. Ovvjament is-City naħseb bil-mod qed nikkonfermaw kemm tassew Rodri huwa plejer essenzjali fil-pjan tattiku ta' Guardiola. Għax mindu weġġaw is-City m'għadhomx it-tim li normalment indorrijin naraw. Infatti għandi messaġġ minn Antenni Abela, domanda li Roberto fejn qed jgħidilna tasbu li nuqqas ta' Rodri qed tikxef ftit il-vulnerabilità fit-tim ta' City u tnaqqas is-saħħa tat-tim. Ħafna qed jilagħbu futbol dirett fuqhom bħal m'għamlu Bournemouth issib u m'hemmx dik il-protezzjoni fil-midfield. 100% ngħidlek Rodri ma naħsibx rebaħ il-ballun tad-depp għal xejn b'xejn, jiġifieri għalkemm kien hemm ħafna kritika u konfuffi u xnijat għaddej, però naħseb li llum il-ġurnata qed nikkonfermaw kemm dal-plejer huwa importanti għal Manchester City. Jiġifieri jidher biċ-ċar li mingħajru is-City qed ibagħtu ħafna u naħseb li u ħajbqgħu isofru ġifieri għax ovvjament dan injury fit-tul u mhux ħajidħol mill-lum għal-għada. Ġifieri issa jdu nistennew fit-transfer market ta' Jannar Guardiola jekk hux ħajmmira li jipprova jakkwista xi plejer li jkollu karatteristiċi simili ta' Rodri biex jitaffi ftit minn il-problema li nħolqitlu. Però anke ħanejlek dal-istaġun huwa wieħed partikolari wkoll għax hemm ħafna logħbiet. Hemm ħafna logħbiet il-plejers jiġri kull kampjonat ewlieni fl-Ewropa qed ikun hemm ħafna injuries, plejers li ovvjament jitilfu l-forma u dan ovvjament jaffettwa ġifieri long run. Però jiena naħseb li fl-Ingilterra Liverpool, l-Arsenal ukoll mhumiex qed ikunu konsistenti. Ġifieri stennejt aħjar ħankun onest minn Arsenal u minn Arteta wara li f'dal-aħħar snin kienu waslu qrib li jirpu l-kampjonat. U naħseb li at this stage minn dak li jidher sakemm ovvjament ma jkunx hemm
xi avvenimenti li ħadd ma jkun ippjana fuqhom, tipo injuries, naħseb li Liverpool jistgħu jitqiesu bħala favoriti li jirbħu l-kampjonat. Domanda oħra lejk Roberto minn Brady ġejja fejn qed jgħidilna jekk taħsibx illi fil-formazzjoni tipika ta' Amorim Manchester United għandhom players li huma adattati għalihom. Jiena kif qed l-ewwel jiena naħseb li ikun żball jekk Amorim mill-ewwel jibda bis-sistema preferuta tiegħu. Ġifieri l-ewwel irid jagħmel assessment u naħseb diġà beda jagħmlu tal-players li ħajkollu dispożizzjoni tiegħu. Però jekk ħajlab bi 3-4-3 kif semma l-ewwel Nick, ħajkun hemm problema ħabba Bruno Fernandes. Għax normalment iż-żewġ midfielders li jkollu ċentrali li jkunu aktar bir-rwol difensiv biex jikkaverjaw il-wingbacks li jkunu offensivi. Ġifieri jiena minix nara at this stage li Amorim għandu l-players kollha adattati biex jilgħab bi 3-4-3. Alright, forsi għandu wingbacks, però xorta l-wingbacks li jħobbu aktar insejħilhom wingers jien milli wingbacks, aktar għandhom dmirijiet li jattakkaw milli li jiddefendu, aktar għandhom karatteristiċi offensivi mill-difensivi. Jiġifieri, però ovvjament u jaf x'għandu f'moħħu, jiena naħseb li daw il-ġimgħatej tliet ġimgħat li baqa' ma' Sporting ħajkun qed jagħmel il-homework tiegħu. Nimmaġina wkoll li tkellem mal-istaff tekniku li hemm ġew Old Trafford u nimmaġina li anke laqgħat ikollhom. Ġifieri ma nkun sorpriż li jibda mill-ewwel bi 3-4-3, però naħseb li jkun qed jirriskja ftit għax ovvjament 3-4-3 bħalma kollha kemm aħna nafu hija formazzjoni offensiva ħafna, kapaċi toħloq bilanċ anke pereżempju tara l-highlights tal-Sporting fl-aħħar l-ewwel labu għalkemm rebħu 5-1, però pereżempju kellhom gowl l-opponents tagħhom imħassar litteralment spiċċaw b'żewġ difensuri l-Sporting u li ma kienx għall-handsball li għamel l-attakkant avversarju kienu jiġu 3-2. Ġifieri again tara l-difensuri ċentrali għandek il-Delict, għandek il-Martinez, għandek il-Maguire, kemm ħajkunu kapaċi jilagħbu bil-back three. Issa Delict kien diġà lagħab bil-back three għal-Juventus, ġifieri għandu idea. Però ovvjament jiena nemmen li ħajkun riskju kbir fil-bidu jibda mill-ewwel dik it-tattika. L-aħjar jibda dak li huma familjari miegħu il-plejers u jipprova jbiddel fl-istil tal-logħb u mbagħad bil-mod jibda jimplementa l-filosofija tattika tiegħu u kif qed il-ġimgħa l-oħra jipprepara t-tim għall-istaġun li ġej. L-aħħar argument li ħanqajmu illum huma l-logħbiet tal-UEFA Champions League li għandna f'nofs il-ġimgħa u għandna erba' logħbiet interessanti. Bl-għajnuna tal-grafika wkoll narawna għall-kalendarju għada fis-7 kwart PSV Eindhoven Girona, Slovan Bratislavia Dinamo Zagabria, għada fid-9 diversi logħbiet interessanti, Bologna Monaco, Borussia Dortmund Stuttgart, Celtic Leipzig, Lille Juventus, Liverpool Bayer Leverkusen, Real Madrid Milan, Sporting Lisbona Manchester City, voldi li hawnhekk diġà għandna l-ewwel ħansejjaħlu hekk inkroċċo bejn Ruben Amorim u l-klabb futur tiegħu. Kif ukoll diversi logħbiet interessanti Joseph lil Juventus, Liverpool Bayer Leverkusen, Real Madrid Milan, Bologna Monaco, programma interessanti, x'taħseb, Ġus? Le programm interessanti ovvjament ħafna li iktar naħseb partita mistennija dik bejn Real Madrid u Milan. Naħseb jiena ħan nitkellem fuq it-tim tiegħi Milan. Minkejja li ġew il-punti nhar is-sibt ma kennax prestazzjoni tajba xejn, jiġifieri fl-ewwel kwarta stajna nkunu tnejn xejn minn taħt. U tkellem ukoll Ambrosini, jiġifieri l-eks Ambrosini fuq l-Sky qal jekk il-Milan jilagħbu hekk ma' Real Madrid fl-ewwel ħaf iċ-ċans għal jkunu xi erba' b'xejn minn taħt. Jiġifieri ħan nilagħbu kontra tim li naħseb huwa l-iktar tim b'saħħtu fl-Ewropa, tim li għandu l-iktar esperjenza fiċ-Champions League, jiġifieri rajnieh li fl-ewwel aħħar snin rebaħ ukoll 4 jew 3 darbiet fuq xulxin. Għandhom coach esperjenzat li rebaħ ukoll il-Champions League, jiġifieri
Ġifieri naħseb għada hemmhekk iridu naraw x'tattika ħajuża Paulo Fonseca għada ġifieri bħalissa on paper ovvjament huma favorit ir-Real Madrid. Jiena lija Roberto l-ewwel semma l-ballun tad-deb, jiena lija li ħadu Rodri kienet jiddispjaċini ma naqbel xejn, jiena lija kellu jieħdu Vinicius l-aqwa plejer fid-dinja bħalissa u li bħalissa qiegħed ukoll informi ġifieri naħseb għal Milan għada għandhom għadma qibsa ħafna. Roberto, Juventus, lil. Jina fuq il-Juventus dejjem nisħaq Pandora's Box, ġifieri daqqa tgħid ejja qed nirranġaw, tiġi l-logħba ta' wara tgħidha l-istess tim ilha 3 tim ilu, ġifieri rajt il-formazzjoni kif beħsibu jilgħab Motta, ma naqbel xejn li jaqla l-weha li bħalissa qiegħed forma tajba, però ovvjament hemm il-problema li jekk tilgħab il-weha titħalli barra jew il-Yildiz jew il-Konsejsaw. Għalkemm naħseb jien li kieku kellu jibqa' plejer barra għandu jibqa' Cup Miners għax għadu ġej mill-injury u mhuwiex fil-forma, però ovvjament Cup Miners kulħadd jaf it-talent li għandu naħseb Motta jemmen biskit fih, ġifieri hija logħba diffiċli lil s'issa taw wirjiet tajba fiċ-Champions League anke rebħu l-Atletico Madrid away. Għandhom il-Jonathan David li ħafna timijiet iriduh għax dal-plejer ħajspiċċa out of contract u mhux beħsibu jġeddet il-kuntratt, ġifieri hemm Juventus, hemm Inter, hemm timijiet Spanjoli, Ingliżi jriduh, ġifieri huwa theddida serja. Nittama li ma jilabx Danilo, għax ovvjament sar minn plejer li kont inħobbu u nammirah għax dejjem jagħti qalbu u dejjem ikun kważi perfett. Dis-sena ma nafx ġaralu onestament. Ovvjament mhux ħadkun logħba faċli wara t-telfa ma' Stuttgart. Juventus għandhom bżonn il-punti tal-inqas joħorġu minn hemm bidro, malkemm ovvjament rebħet tkun ideali, però hija logħba diffiċli ħafna u nazzarda ngħid li mhux ħadkun faċli li anke niksbu draw. Kumment finali, forsi tippermettu nqbel ma marru bit-taleba fuq iż-żewġ ħafna interessanti għandna Liverpool, Leverkusen u Sporting Lisbona Manchester City. Illi naħseb il-fema tiegħi hija l-logħba tal-ġurnata minħabba il-kwestjoni Amorim u l-futur tiegħu. Fimni, għal Amorim ħadkun derbi, ġifieri ovvjament da ħaj esperjenza l-Manchester City. ħatkun interessanti naraw daw iż-żewġ coaches li ovvjament Guardiola kulħadd jaf il-kapaċitajiet tiegħu. Tajjeb li naraw is-sistema tattika ta' Amorim bil-plejers tiegħu kemm ħatrendi kontra l-qawwa ta' Manchester City kemm bħalma tkellimna l-ewwel għandhom il-kolonna ta' nofs il-ground niesa. Ġifieri naħseb ħatkun logħba interessanti, għandha tkun logħba fl-opinjoni tiegħi spettakolari. Għax ovvjament iż-żewġ timijiet jilagħbu futbol offensiv ħafna. Leverkusen Liverpool wkoll hija logħba interessanti. Leverkusen mhux qed narahom li huma t-tim li kienu s-sena l-oħra, ġifieri jiena b'kull rispett lejn Xabi Alonso naħseb li għamel żball li kiseb dak is-suċċess u kellu staġun eċċellenti u baqa' hemmhekk. Għax kieku telaq kien jitlaq bħala rebbieħ, issa ovvjament it-tim m'għadux kif kien għalkemm ma bijaw il-ħadd pratikament anzi żiedu, però naħseb it was a one season wonder. Ġifieri ma naħsibx li l-Bayer Leverkusen ħajbqgħu għaddejjin bir-ritmu li kienu għaddejjin is-season li għadda. Ovvjament għandhom għadma jibsa ħajlagħbu mal-iktar tim konsistenti li hemm fl-Ingilterra. U naħseb Liverpool dil-logħba jdu jkompli jikkonfermaw li tassew huma tim b'saħħtu u li jimmerithom ikunu fejn jinsabu bħalissa. Mela, żewġ minuti wkoll biex naraw naqgħu logħbi tagħna nhar l-erba' illi huma daw fis-7 squad. Gruda Aston Villa, Shakhtar Donetsk, Young Boys fit-9, Bayern Munich Benfica, Feyenoord Salzburg, Inter Arsenal, Paris Saint-Germain Atletico Madrid, Sparta Praga Brest, Stilla Ħamra Belgrad Barcellona, Stoccarda Atalanta, Joseph,
jispikkaw żewġ lobiet minn din il-lista li qed nara 3, Inter Arsenal, Paris Saint-Germain Atletico Madrid u Bayern Munich Benfica. Li jiena kemm xtaqt inżid xi ħaġa fuq dak li qal Roberto illi naqbel perfettament miegħu illi għada naħseb anke Manchester United ħajkunu qegħdin ukoll jaraw jekk għamlux l-għażla tajba biex jaraw Ruben Amorim kif ħajaffaċċja lil Manchester City. Iva hemm l-iktar naħseb waħda mistennija hija Arsenal u Inter li naħseb fl-Ewropa għaddejjem minn vera tajba, ġifieri għandhom ġixreb ħid u draw. Ma żammel dwar Manchester City ġifieri, però jiena naħseb illi ħajlab ma' tim li huwa tal-livell ta' Manchester City, ġifieri biex naraw li Inter joħorġu hemmhekk b'xi punt. Nemmen illi ma tkunx sorpriża. Rigward Bayern Munich naħseb li kif rajna dal-weekend nemmen illi it-tim jisudar madwar Harry Kane. Ġifieri skur jagħmel hat-trick dal-weekend minn is-sejjer żball, ġifieri nemmen illi boost jaklu naqal moral ukoll. U ġifieri jiena naħseb illi Bayern Munich ħajħorġu b'3 punti. Però ovvjament il-futbol huwa dejjem futbol u wieħed irid jistenna biex jara x'ħajjiġri. Jiena fuq għada ovvjament kulħadd bħalissa qiegħed għaddej li r-Real Madrid ħajjiġu bil-Milan, ħajjiġu bina, ħajjixkanawna, eċetera, eċetera. Champions League dejjem Champions League ġifieri. U jiena għalija Antonello ħanejt il-verità ġifieri jekk noħorġu minn Santiago Bernabeu bid-draw għalija tkun rebħa. Mela, nirringrazzja lilek Roberto u lilek Joseph tal-li l-lejla oġobkom tingħaqdu magħna għal dan il-programm. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Michael Sputer u The Barber Room, skużawni, nħeġġixkom biex tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu lilna inkomplu ntellaw programmi tal-livell. Parentesi kbira nselli għal Mark Kembri fisemni u fisem ukoll il-panel illi qiegħed jara l-lejla mill-Qatar, nisperaw illi x-xogħol tal-lejla għodbok Mark. Infakkarkom li dan il-programm ukoll minn hawn ftit ieħor se jkun jgħid fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsew titlu taf subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi qegħdin noħorġu minn ħin għal ieħor. Avviż ta' servizz ukoll għada fis-7 se toħroġ ir-recording bir-reazzjoni tiegħi għall Grand Prix ta' San Paolo biex jakkawt ħadd naħseb li ħrabt le ma ħrabx, imma issa nitkellmu sew għada fuq dak li ġara fil-Brażil nhar il-Ħadd. Il-ġimgħa d-dieħla bottaw risposta se jirtorna fl-istess ħin u sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa jien Antonello Vela ma tfadal xejn ngħidilkom li grazzi tal-lejla kontu magħna u l-lejl tajjeb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Katalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.